الاثنين صار معاهم في الدينتي هي سير الدو الاول انترفيت كيف سبيك على كتر فيني الكتير مويش معمول من الاوتور ويهات الريتو هو الريتو تاع البوبليكاسيوني ما باتن هو متكابيت لي اللي هما من كتيبه ديفيرنتي و سنبدا بالاول الاوتور الاول كتيب اللي هو الستوريكو دكتور جوزيف ميزينا. ملا لدي هذا الستور هذا بين أوليت جل دير نعملو تفتيش ميديفالي إلا عليك مزيني الفاروجة جزيب الفاروجة في أول الستوريا مزيني الزبارية من ما يفش كي نجينيو نجينيو في برزة ستالفين السيسة أو تجينيو داك قال كين اللي الستوريا تقول لورا سسيك لهم الزبدة الزبدة المستاش في برزة ستالفين في أربعمية بلك لا على أول شو حاجة كان مفمخ ويا شو حاجة كان ام eventualment meta ambulu ha ma la consagrazione di ha cito volta che lo ehm Hans Elfo questo attraverso lo ehm for il elemento di Elfo del Elfo è mitto è mitto per me di sulla sua la che mi ha fatto fan quello era nel secolo le stage la forma mia ehm tafu mondo l'arte sa fa testisce eccetera. U jesi s-sibu t-dokument fannu u s-mal taħjiet l-arkifu ta' Malta u mella kien emma kazzijen għadix fil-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 
Spanish. Ma tħullieta bil-Spanish. U wieħed minn dik il-ġabra li hemm pubblikata fi ktieba li hemm prof Semmi Fiorini li semmi l-modu kif ħa ġieħed l-unika. Dik hemm propju testament ta' Bertus tal-Imera tal-Mituġi ta' Settembru tal-1440 fejn biskrivi Knisja bl-artijiet ta' madwarha. Il-Knisja hemm fil-testament mhux l-oriġinal m'għandix. Hija kopja magħmula fil-1545. Titkellmu fuq mid-sena qabel it-testament. Min kien qed jittrażmitta u jittraskrivi flok li kitib Santa Maria ta' Kalmera, kitib Santa Maria ta' Kalleja. Li kienet ir-raġuni li donna ma ttendejna dan il-fatt. Sakemm min rajt il-dokument oriġinali bl-għajnuna nisemmih għax ħafna kien fiha l-biċċa Victor Galia għandu ħajn li jomor. Meta fid-dokument oriġinali kif taraw fil-ktieb paġna 27 xi ħadd kien innota li dik issa hija żbaljata għalejja. Allura għamil manipola, jgħidula, manipola bil-aħna fil-artifiski għor manipola, meta għaf dokument id-dubbi ta' xaħġa. Ta' għamil manipola bil-enna xaq jisaqit, manipola, biex julli mux kovvin, bil-kiteb. U fil-fat, mem ebda knisja fawdi, s-Santa Maria ta' Kalleja, għawdi Santa Maria u 24, fil-dokumenti kolla għonum, 24, għedu għadu ta' Kalleja, fil-fissi postarali ħabba waħda, u għalli kittendejna minn għandek, id kien zbal. Ben t-fannet mbad sibna li sibna fil-fat, santa mbjena ta' kallim jera, da' kan sawa, li santa mbjena ta' kallim jera kiet t-sisti f-dokumenti jħor, xaħat notar jħor edhe l-Librerija Nazjonali l-Belt, kien kopja oriġinal. F-oriġinal kallim jera kien bittuba, ma kienna mbixin ma da'. Bekk it-tendejna sawa li kienet antika. Mkallim jera ma taġġa għawdjex, fl-1402, wieħed kalimera kien ġa jirrappreżenta l-gvern Falgis, il-gvern dak iż-żmien għal ukoll is-Falgis. It-testament isemmi din kappella, aktarx isemmi Bertolus, aktarx dik ibnija missieru. U għal daqstant naħsbu l-kappella tmur lura sal 1402. Dak it-testament interessanti kferna jissemmew żewġ futu, wieħed minnhom kien kanonku il-matriċi. Ġa kien hemm il-kanonġi matriċi, kien ġa kanonġi matriċi. U kien kombinazzjoni jismu Pilu wkoll. U fil-dokument miktub Jakobinus
Jacobino, spalle me è un tipo di tendente, non ho più che facciato a breve di questa storia, e lì, fino a oggi, il fatto, Jacobino, è un tendente proprio come a me. Insomma, bisogna andare da una sala con tre cittir, supposto che ti tiene il chef Daniel, che il programma da Daniel, ma guarda che andare, ci sono un dispiacere metà, mi sembra che ha attivo, dispiace che spondi, che tanto la faccio il fuoco. In pace a più che tenda un testamento, che tenda un source completamente differente, un testamento. O understand, quando ti tiene come fare, ma la lettura fa leggere, ci sono tutti, fotta capire. A me cavo il resumetivo, cioè una l'iktar ħaġa importanti hija li nippruvajna għalhekk ngħidlek kien ġien, jien Mużir Farrugia jew kien raħda. Jew imkien kellu intuizzjoni fuq l-antiketa tal-Knisja għaliex huwa eżatt, eżatt, 1402 sibnaħna u jgħid l-1400. Dak huwa sewwa kollu mod it-tnejn sewwa l-ewwel darba li jissemma disien fil-Knisja fil-Vista Pastorali huwa f'tal-1608. Allora, o che fai per dire a me nel programma della foto televisione, la Udania, non c'è da dire, anche qui in Ugoci, metà commissiona il quadro da Bibbia, e non è nato il fumo, ha dato sin le Bartolomeo San Maggio Corrugino, cioè a Londra lì, cioè vuol dire sin l'uomo di Cafra, di sin l'età di Atelefermavia, dire a Londra lì, pittura a te. Di vista con me, a se c'è gente che è tranquilla. Grazie, siamo vicini. Grazie per la presenza. Sempre questa all'intervento lì, hai sei per me sta video, sul fatto che il consulente Eurini, che vuole dare il progetto, effettivamente c'è stata la storia tra l'arti, o a Eurini, il dottor Sandro De Bono. Inselmilkom, il-jum it-tajjeb, nixtieq nibda billi niskuża ruħi li ma nistax inkun preżenti magħkom dal-għodu għal din l-okkażjoni ferm importanti. L-impenji tax-xogħol tiegħi barra mill-pajjiż ma ħallewliex il-possibilità illi nkun fis-santwarju tal-Madonna ta' Pinu dal-għodu biex niċċelebraw flimkien it-tmiem ta' dan il-proġett. It-tmiem mhux fis-sens tax-xogħol ta' restawr, mhux fis-sens tal-intervent illi sar fuq il-kwadru, imma it-tmiem fis-sens ta' vjaġġ flimkien illi wassalna għar-riżultati li għandkom issibu fil-pubblikazzjoni li qegħdin inniedu illum. Ir-riżultati huma frott ta' ħidma multidisciplinarja. Ma kienitx l-ewwel darba għalija illi naħdem fil-qrib ma' Atelier del Restauro llum drajna li xuxin naħdu flimkien u nikkomplimentaw ħafna li xuxin għaliex ix-xogħol ta' riċerkatur, tal-istoriku tal-arti u ħafna drabi f'sintonija li jsir f'sinerġija ma' xogħol ta' restauratur u viċeversa. It-tnejn ngħinu li xuxin għaliex id-deċiżjonijiet li jittieħdu fejn x'jaqsam l-intervent ta' restawr huma wkoll informati mix-xogħol ta' riċerka li tkun għaddejja mill-istoriku tal-arti u viċeversa. Id-deċiżjonijiet li qed jittieħdu fejn għandu x'jaqsam l-intervent u t-tindif tal-kwadru qed jinfurmaw ukoll id-deċiżjonijiet strateġiċi li jieħu r-riċerkatur l-istoriku tal-arti biex jasal għal arfin ġdid għal aktar arfin sħieħ dwar il-kwadru dwar l-opra tal-arti li tkun qed tiġi restawrata. L-artiklu tiegħi, l-kontribut tiegħi huwa wkoll mertu ta' din ir-relazzjoni sabiħa li hemm ma' Atelier del Restauro. Kien mument ukoll li wassalna għal numru ta' skoperti. Wassalna biex nifmu aħjar il-kwadru, l-kompożizzjoni tiegħu, l-interventi li saru fuqu matul iż-żmien, fosthom ir-ritratt ta' Pino Gawċi, pereżempju, li nżebaħ tatta u reġgħet pitter mill-ġdid, l-intervent li sar fuq ir-raġġi li kien hemm forma ta' mandorla madwar il-Madonna li bidlu n-natura tal-kwadru kif oriġinarjament pitter. Apparti minn hekk kellna wkoll l-iskoperta sabiħa tal-inċiżjoni xogħol Federico Zuccari, il-kunċett ta' Federico Zuccari li mbagħad stampara minn Cornelis Cort. Lilhom nafu li kien hemm żewġ verżjonijiet tal-inqas żewġ verżjonijiet mhux waħda. Ovvjament l-inċiżjoni tat nafin ġdid mhux biss fuq il-kwadru imma wkoll fuq il-kuntest x'kien qed jiġri fejn għandu x'jaqsam ir-rappreżentazzjonijiet tal-assunta f'Malta f'dawn iż-żminijiet. Il-kwadru ta' Pino għalhekk huwa eżempju
dak li bl-Inglis nsejħu case study illi jagħtina ħjiel illi din l-inċiżjoni aktar minn 40 sena wara kienet għadha qiegħda tintuża minn artisti li qed kienu attivi f'dawn iż-żminijiet biex ipittru x'bijat meħtieġa għal kult fil-dawl knejjes filjali u probabbilment ukoll knejjes parrokjali illi kien hemm f'pajjiżna f'Malta Għawdex fil-bidu tas-seklu 17. Għaldaqstant, l-iskoperti li għamilna mhumiex biss marbuta mal-kwadru tal-Madonna ta' Pino, imma jagħtuna għarfien ġdid fuq l-istorja tal-arti in ġenerali. Storja tal-arti li ħafna drabi nifmuha u nirrakkuntawha permezz tal-kapolavuri, permezz tal-innovazzjoni. Aħna għażilna triq differenti, għażilna li nirrakkuntaw l-istorja ta' dan il-kwadru bħala każ ta' studju, bħala case study, mhux mill-lat ta' l-arti fis-sens estetiku, fis-sens ta' kwalità, fis-sens ta' innovazzjoni, fis-sens tal-aħħar tendenzi f'dawn iż-żminijiet fil-bidu ta' seklu 17, imma għażilna li nirrakkuntaw l-istorja tal-arti bħala vjaġġ tridimensjonali fejn mal-kapolavur f'dal-każ mal-kwadru ta' Michelangelo Merisi ta' Caravaggio fl-oratorju tal-Konkatedral ta' San Juan, dik li kienet il-Knisja Konventuali tal-Ordni ta' San Juan, għandek ukoll artisti provinċjali illi qegħdin isibu ifittxu il-kompromess. Il-kompromess bejn it-tradizzjoni, il-kompromess bejn il-ġerarkija u kif il-ġerarkija fejtħol l-importanza tal-figuri u tal-personaġġi rappresentati fil-kwadru qiegħda tiġi interpretata l-Madonna hija l-ikbar figura li naraw f'dan il-kwadru. Għandek l-apostli huma ta' taq Cesar, u mbagħad għandek il-figura ta' Pino Gauci li hija l-iktar figura żgħira fid-daqs f'dan il-kwadru. Għandek kompromess fejn jidħol din il-mod, dan il-mod ta' kif qed jiġi rakkuntat is-suġġett tal-kwadru li imullura għal-żminijiet medjevali, illi fl-istess ħin ukoll l-artist qed iħares lejn inċiżjoni tal-aħħar żminijiet tar-Rinaxximent. Dan il-kompromess huwa kompromess interessanti u kompromess li jagħtina ħjiel ukoll ta' kif kien jaħseb artist provinċjali kif jipprova jżewweġ il-ħtieġa mal-invenzjoni, il-ħtieġa mal-intervent mal-mod kif jirrakkonta il-ġrajja. U dan ukoll wassalna biex nifhmu ħafna aktar il-kuntest għaliex il-kwadru ta' Pino ma kienx l-uniku kwadru illi qed jitpitter din l-inċiżjoni bħala punt ta' tluq, bħala ispirazzjoni, ma wkoll għandna numru ta' kwadri oħrajn li b'mod jew ieħor minn ftit u minn ħafna minn qrib u minn biex ngħidu hekk b'mod iktar wiesa' iħares lejn din l-inċiżjoni u jinterpreta fis-suġġett tal-kwadru li qiegħed ipitter. Nittama illi l-kontribut illi ħassibu fil-ktieb ikun ta' interess, jiena konvint li flimkien ma' tim kollu li ħdibna fuq tal-kwadru għandna għarfin ġdid, qed nagħtu kontribut ukoll permezz ta' dan il-ktieb illi għandu ikun biex ngħidlek source ta' referenza għal daw kollha li qed jistudjaw l-istorja kulturali ta' pajjiżna, l-istorja tal-arti f'sens tridimensjonali u fl-aħħar mill-aħħar il-mod kif it-tradizzjoni qed ħares lejn l-innovazzjoni u b'xi mod jinstab il-kompromess bejn it-tnejn. Ningrazzjakom u inselmilkom. Introduzzjoni u preżentazzjoni. Waħda mill-Kardinal Mario Grech li kien ukoll l-isqof ta' Għawdex meta sar jew meta beda x-xogħol tal-intervent u l-oħra tal-isqof attwali Anton Tewla. Peress li l-isqof ma jistax jibqa' magħna sal-aħħar se nagħmlu issa preżentazzjoni f'isem ir-rettur se jippreżenta jiena Dr. Bezzina nħalli fidejh biex jgħidilna xi kelma x'kellha. Ma fuq kollox il-restawr tal-kwadru u
jekk ma restaw dal-kwadru u d-devozzjoni kollha li huma nuqta miegħux fl-aħħar mill-aħħar u verament kwadru artistiku, kwadru li jiġbor fih istorja ta' tradizzjoni, ta' kultura, ma jiġbor fih ukoll dan il-kwadru d-devozzjoni ta' missirijiet ta' storja ta' mħabba lejn il-Madonna. Nixtieq ringrazzja immensament lil dawk kollha li ħadmu, mhux biss għall-produzzjoni ta' ktieb, imma għall-istawr ta' dan il-kwadru, kif ġajtu tajtuh l-isplendur illi forsi ismien fil-mod il-mod għadda u ċajba. Però fl-istess waqt dan il-kwadru meta terġa' tiskopri żbuħija u d-dettalji tiegħu li forsi ma' żmien ġew mod tiegħek u fl-istess waqt fil-mod il-mod dawn id-dettalji jinxfu storja. Din l-istorja mhix biss storja ta' arti, imma fuq kollox nemmen ħafna hija storja ta' fidi. U dan il-kwadru kif semma diġà Francesco Pio, kumi kwa tal il-Kardinal Mario Grech, dan il-kwadru huwa ikona li jiena nemmen fermament li jinsab sa ġurnata mazza tal-lum preżenti f'kull familja. F'kull familja għalmelu għawċija ma mhux biss taħseb li anke Maltija. U mhux biss familji għawċejn u Maltin li jgħixu f'pajjiżna, imma familji għawċejn u Maltin li jgħixu barra mill-pajjiżna. Jiena ċili kelli x-xorti jkun is-safar, u speċjali fil-pajjiżi fejn hemm l-immigranti tagħna, u tara mill-ewwel il-kwadru jew xi sinjal illi jfakkar f'tabin. Biex nikkonkludi, jekk jiena nemmen li dan l-att artistiku professjonali li sar permezz tal-restaw tal-kwadru, permezz tal-pubblikazzjoni u t-tixrid, allura ta' dak li sar b'mod xjentifiku, nemmen li jista' jgħin jikkontribwixxi jkompli iħeġġeġ fina ma' Tim Walchin l-imħabba lejn din lontana tas-sena. Umberto Galimberti li huwa psikanalista Taljan, saġġista, mhux biss psikanalista, huwa artist, huwa filosofu, intelligenti ġenju, kif semmejt li kien Monsjur Farrugia, Monsjur Belzina. Dan il-ġenju jgħid li il-problemi l-kbar tad-dinja ta' żmienna joriġinaw fil-diffikultà, fil-krizi, mhux tal-paternità, qed jiġu dall-aħħar, imma tal-maternità. Iċ-ċajpre ta' kollox il-figura tal-om. U forsi nagħmel mistoqsjoni qabbija. Jista' xi jkun li l-inċertezzi, l-insikurezzi li għaddejja minnhom il-Knisja bħalissa mhumiex ukoll frott ta' ċfar fejn tidħol il-figura tal-lontana tas-sema. Jista' xi jkun li aħna niskopru lill-lontana tas-sema, niskopru iktar lill-Bina Ġesu, nsiru nafu iktar minn aħna u kemm aħna importanti l-għajnejn ta' Alla. Grazzi u verament nawgurar dan il-klieb dan il-ktieb ikun jista' jixtered biex id-devozzjoni lejn lontana tas-sema tkompli għal-ġid fuq kollox tal-ulied. Grazzi. Kapitlu ieħor f'dan il-ktieb għandu bħala awturi tiegħu lil Rosalinda Battista u Mani Camilleri illi jirrappreżentaw il-Heritage Malta u semħel fidejn Rosli issa biex tagħmel l-intervent tagħha. Forsi ma tantx għandu idea minn aħna. Mela, il-Diagnostic Science Laboratories huma l-Laboratorju Nazzjonali fiħda l-Heritage Malta li huma responsabbli mill-investigazzjonijiet xjentifiċi u l-kollezzjoni nazzjonali. Inna n-operaw għal dal-aħħar 24 sena u nagħmlu xogħol ta' riċerka u investigazzjonijiet fuq siti u oġġetti storiċi li għandu fir-restawr, fil-preservazzjoni, l-interpretazzjoni kif ukoll il-maniġjar ta' dan il-ġojjel li għandna.
Hala xor meta ħna nkunu ħanibdew xi investigazzjoni, l-etika f'xorna titlob li l-ewwel isiru investigazzjonijiet mhux invażivi. Meta tnejdu dan ifisser li nippruvaw niksbu kemm nistgħu informazzjoni mingħajr ma nieħdu kampjun saħansitra mingħajr ma biss immissu l-oġġett. Dawn l-immaġni li qegħdin nieħdu bħalissa huma xi sistemi li nużaw infatti. Dawn is-sistemi jiġuna informazzjoni f'forma ta' immaġni jew kemika li waslu biex nifhmu aħjar kif pereżempju oġġett ġie manifattura, l-interventi passati li sarublu bħala restaw, saħansitra mill-imżien jew tal-artisti huma. Però, f'ċerta każijiet xorta jkun hemm bżonn li l-analiżi titlob li aħna nieħdu kampjun. Allura meta dan isir, nippruvaw li l-kampjun li jkun użar kemm jista' jkun, anke għaliex l-avvanzi li xagħlu fix-xjenza dejjem il-kampjuni dejjem jonsu dejjem l-informazzjoni li nieħdu m'għandniex għalfejn jieħdu kampjuni kbar. U dawn hekk huma tliet sistemi li għandna fil-laboratorju li jintużaw biex nidentifikaw l-elementi preżenti, l-istruttura tal-molekola, kif ukoll il-forma kristallografika tal-materjal. Issa biex nidħlu naqra fid-dettall tax-xogħol li sar fuq dan l-inkwatru tant prestiġjuż. Qabel ġas nieħu naqra ħin biex insemmi li dan ix-xogħol kif konna bdejna ħanibdew naħdmu fuqu kien faqal COVID, kulħadd jista' jimmaġina d-diffikultajiet li ntajna magħhom x'aħna t-tim kollu bażikament. Fejn ċerta affarijiet li fejn is-soltu jsiru qabel kellhom jsiru naqra wara x'ovvjament ma stajniex niġu hawnhekk pereżempju mmorru għand l-atelier. Allura ix-xogħol xjentifiku r-riċerka saret kemm waqt irrestaw kif ukoll anke wara kompla x-xogħol kompliet ir-riċerka xjentifika anke wara li tlesta x-xogħol tar-restaw. Mela, u nibdew nidħlu naqra fid-dettall nitkellmu ftit fuq ix-xogħol li sar kwantu ta' X-ray radiography. Eżatti bħal kif meta inti tmur l-isptar għandek qed taħseb li ksirt x'imkien, allura jordnawlek biex toħu X-ray. Bl-istess mod, l-X-rays li nieħdu aħna fl-applikazzjoni tagħna jiġu applikati biex naraw affarijiet li jkunu mhux viżibbli, li meta tħares lejn l-oġġett m'intix qed tara, m'intix qed tarahom. U mill-X-ray stajna naraw fejn saru. Saraw ċerta ħafna affarijiet, imma l-iktar notabbli kienu id-dannu fil-postijiet ferro oriġinarjament kien hemm imbuġġin l-istilen, il-kuruna u koll kif ukoll iċ-ċurkett li qed nuri hemmhekk b'dawk l-erros. U stajna wkoll naraw fejn saru interventi tal-restawr passat. Però naħseb l-iktar sejbiet li kienu interessanti kif semma wkoll anke Sandro qabel kienu l-preżenza ta' Oriola fil-forma ta' mandorla kif ukoll ir-raġġi tal-Ispiritu Santu li qegħdin hemmhekk jidhru bl-inji sofor. Li dawn kienu kompletament moħbija, ġifieri ħatmilna ma kellu idea li qegħdin hemmhekk, imma propju bl-X-rays bis-saħħa tal-X-rays ħarġu u ovvjament wieħed seta' jagħhom u jgħidu tom. Sejba oħra ta' sew importanti kien il-forma ta' wiċċ li kien moħbi u huma mifhum mill-istoriku li x'aktarx huwa ta' Tapino Gauci, il-persuna li kien ikkommissjona l-pittura. Xogħol ieħor li sar kien fotografija teknika, sejħulha technical photography, li tinvolvi l-użu ta' filtri differenti biex ċerta elementi li ma jkunux evidenti f'ritratt normali bħal kif nafu aħna meta tieħu ritratt jiġu viżibbli. F'dan il-każ intuża IR photography, infrared ġifieri, li jagħmel possibbli li naraw affarijiet bħal pentimenti, jiġifieri meta jsir tibdil li jkun għamel l-artist ibdel ħsiebu u jagħmel ċerta tibdil dawk li jkunhom pentimenti. Retouchings, jiġifieri interventi li jkunu saru passati mir-restaw il-passat, kif ukoll hemm darba oħra ħarġet biċċar l-evidenza ta' dan il-witch li kien li aħna din nispettaw li kien proprju ta' Gauci. Nimxu fuq X-ray fluorescence, din hija teknika oħra
li jintużat preliminarjament biex nidentifikaw iż-żeba tal-artist, iż-żeba li jkun huża l-artist, okej, biex ifitter din il-pittura. Il-punti fuq l-immaġni fuq ir-ritratt huma l-postijiet minn fejn l-analisi saret mhux fejn ħadna kampju sewwa. Dawk huma ġust biss minn fejn morna bl-apparat tagħna ħadni ħfiċin u ħadna l-informazzjoni minnu. Ħareġ biċ-ċar li għal kull kulur kien hemm ħafna taħlit ta' pigmenti. Issa, hija magħrufa li artist biex iġib il-lewn ta' kulur li jkun irid ġieli ħallat 2-3 pigmenti per eżempju, però l-ammont ta' taħlit li kien hemm kien hemm sospett li kien hemm ħafna ritaċin, kien hemm ħafna layers li kienu preżenti li x'aktar x'kienu ġew mir-restaw il-passat. U għal daqstant minħabba fett kellhom jittieħdu diversi kampjuni biex naraw l-istratigrafiji u nifhmu aħjar x'inhu l-oriġinal u x'inhu intervent passat. U għal daqstant intuża l-SCM. SCM li hija scanning electron microscopy, energy dispersive X-ray spectroscopy. Bażikament il-konservatriċi Valentina suġġeriet li jittieħdu kampjuni mill-kulur tal-ġilda mill-flashdown tal-anġli tal-puttini kif ukoll dik tal-Madonna. Mill-istratigrafija li qegħdin taraw hawnhekk image żgħir ta' cross-section fil-ġel, skoprejna li teknikament hemm differenzi bejn il-puttini u l-anġli ikkumparati mal-Madonna. I wkoll issuspettat li kien hemm interventi passati u rtokki f'żewġ postijiet partikolari u b'din l-analisi konfermajna li qed kien fil-verità. Fl-aħħar ukoll sar studju fuq it-tila, il-canvas, okay, tal-inkwatru fejn intużat il-mikroskopija biex insiru nafu t-tip ta' tessut li ntuża. Mill-karatteristiċi preżenti fuq il-fibri li ġew eżaminati fimna li t-tessut li kien użat huwa fatti flex, linen, lilkom il-ġurnata du jintuża. Dan it-tip ta' tessut jiġi mill-pjanti bħala tessut huwa wieħed robust u stabbli ħafna u għalhekk insibuh użat ħafna tili infatti. Fl-aħħar, wasalna fl-aħħar, nixtieq nsemmi li dan ix-xogħol ma sarx biss kif ukoll preżenta qabel. Ma sarx biss minni imma wkoll mill-kollega tiegħi Melika Milleri. U wkoll mit-tim kollu tad-DSS, speċjalment meta kellna nagħmlu xogħol on-site kellna niġu hawnhekk kellna morru għand l-atelier di restawro, ovvjament kien hemm tim sħiħ qed jaħdem biex dan ix-xogħol isir. Nixtieq ukoll mod speċjali nirringrazzjal lil Valentina mill-atelier dell-restawro li għal darba oħra għamlet fix-xogħol tagħna fil-prodott tagħna tad-DSL m'għandix l-ifkiem ta' tifjira li għandna naħdmu ħafna flimkien issa. Kif ukoll fl-aħħar nixtieq nirringrazzja lil Father Gerald li sfortunatament mhux li qed magħna li ħadi tant ħa paċenzja bina meta konna ġejna hawnhekk għamilna ġurnata sħiħa naħdmu kien ta' assistenza u kol. Kien ta' sewtu nur, ovvjament, u verament grati ta' din l-opportunità li tajtuna. Grazie. Grazie Rosmir, u ħanib Office Test Camp, kif samina kamil darba għuna sepixra l-intendo din il-ħagġa, dan il-xol prestigjus ta' konservazzjoni u restaw ġifdat il-wahda mill-aħjar ditti li għanna f'pajjiżna li ċittata bħafna xogħol li toħra id-dittati li għedin restawru u fil-fatt serħalli f'idejn konservatriċi u direttriċi ta' din id-ditta Valentina Lupo sabiex i wkoll tagħmel il-preżentazzjoni tagħha. Grazzi, l-għodha tajba, kien insab onorata li qedaw sa għandna li l-istejna restaw għajalaq kważi 4 snin. Kien proġett importanti ħafna l-kumpanija tagħna u kien ukoll konna onorati ukoll għax il-restawr sar fil-laboratorju tagħna fejn tul 5 xhur minn frar San Antonio kellna xorti li konna l-kwadru ta' Madonna ta' Pino. Il-kwadru tniżżel fi frar ta' l-2020 fejn ġie trasportat, impakkjat u trasportat lejn Malta.
L-ewwel ħaġa li għamilna kienet id-dokumentazzjoni fejn ħadu tħilti dwar it-tratti, kemm dawn normali, kif ukoll dawn ultraviola, kif ukoll sensiela ta' testijiet ukoll li saru flimkien mal-Heritage Malta kif semmi trożli qabli. Minkejja dan il-kwadru kien protett mid-devozzjoni tul dawn is-snin kollha. Kellu ħsarat kbar illi ma konniex qegħdin nimmaġinaw kuna nafu li ma kienx istat tajjeb ta' konservazzjoni, fil-fatt kemm jien u kif ukoll il-kollegi tiegħi konni nsegwu l-istat ta' konservazzjoni tiegħu mill-2017 fejn imbagħad fl-2020 ġie deċiż li jiġi restawrat anke minħabba l-fatt illi kien ħajkolna l-żjara tal-Papa biex imbagħad bil-Covid ħasret. Imma l-isqof ta' dak iż-żmien, Kardinal Mario Grech kien iddeċida li xorta l-qawdejn bil-proġett ta' restaw, minħabba l-fatt li kif ħadd tarof dawn ir-ritratti kien hemm bżonnu. Tneħħejna l-ġojellerija, l-kuruna, l-istilel, fejn tistgħu taraw l-amman ta' ksara li kien hemm pereżempju l-istilel ovvjament biex tqabdu mal-kwadru, l-kwadru kellu jittaqa', il-maġġorata mezzu iktar differenti, sa' nispjegalkom il-qudiem. Ara kien hemm ħsara kbira. Wara l-kuruna kien hemm ħafna qbud, ħafna traq. Meta qlajna l-kuruna sibna wkoll ġo fiha nota żgħira li hemm ukoll pubblikata fil-ktieb fejn din il-persuna titlob il-Madonna u sejħilha mamma o aqla migrazzja. Sibna wkoll illi pereżempju l-kuruna oriġinali taħt kien hemm kuruna oħra li hemm bittra. Fil-verità, il-ponot taħħa ġew kompletament overpainted, miżbuħaj. Bifina kollha dan il-kwadru kien kellu din id-devozzjoni, din il-protezzjoni kollha min-nies, biż-żmien x'għadda saru l-interventi. Min għamlu l-interventi mhux biex jagħmel ħsara ma' dejjem biex jiddokraħ, jieħu ħsiebu. Imma qabel kif tistgħu tifhmu l-konservazzjoni u restawr ma kienx professjoni, imma kienet issir iktar mill-artisti. Allura l-artist kien jadotta kif kien jaħseb li għandu jurid dan il-kwadru. Tal-dektar, tal-qbut, neħejna ġira wkoll, meta neħejni sibna li kien hemm ħafna brix. Dan ukoll minħabba l-fatt li l-kwadru għadda wkoll minn trasport, meta pereżempju ġew papiet fil-passat jew saru xi pellegrinaġġi nazzjonali. Allura minħabba l-fatt li dan kien jiċċaqla din il-ġira wkoll iċċaqlqet ukoll u allura xaru dan il-briċ. Iċ-ċriket biex aktar xkellu iktar minn ċurket wieħed fejn tistgħu taraw l-unika ċurket li kellu preżenti waqt li konna din inneħħuh biex ma nagħmlux sara kellha naqta' parti minnu fejn kien hemm toqob diversi. Kif semmi trozzina minna il-multispectral imaging kollu, saru diversi ritratti tul il-proċess kollu, rajna kal-kwadru fid-dawl raking fejn tistgħu taraw kat-tila li hemm ħafna imprints fit-tila, kien hemm ukoll titċrid. Dan it-titċrid ma nafux meta sar u għala sar ma x'aktar xi kwadru f'xi żmien. Jew nizzel minn postu, jew għadda minn xi interventi ta' restawr fejn kien hemm xi ħsara aċċidentali. Dan huwa ritratt tal-kampjuni li ttieħdu, l-kampjuni kienu kważi inqas minn 2 mm imma kienu neċessarji biex ukoll Heritage Malta jkunu jistgħu jagħmlu l-analiżi. Bdejna bl-interventi ta' tinbif saru ħafna cleaning tests u fil-fatt dan l-intervent kien l-iktar intervent ikkomplikat. L-iktar mhux minħabba mill-lat tekniku, għax aħna bħala kumpanija restawrajna ħafna kwadri, kellna restawrilu li kienu ħafna aktar komplikat minn dal-kwadru, imma kien daqsxej sfida u challenging għalina minħabba l-fatt illi l-importanza tal-kwadru u għax ir-riżultati tal-cleaning tibdew juru li l-kuluri tal-kwadru huma ħafna aktar bright. U meta aħna ngħid aħna x'ovvjament il-restawra sa x'min nibis ma kont dan tim ta' sitta. Ċempilt il-Fader Ġeraldu għedlu aħjar tiġi ħadd ara dan il-kwadru, ħaj bidel, il-kwadru kulħadd jafu b'dan il-mod. Dan mhux kwadru ta' parroċċa ma' kwadru nazzjonali. U ħaj bidel u kienu ġew mal-isqof grupp sħiħ. Aħna konna kontentissimi ovvjament ir-riżultati, imma però kien hemm din il-ħaġa li bdew jaraw li s-sema ġejja dan il-bright blue u kien hemm taqxej jisu xokk
minnaħa tagħhom għax dew jaraw dan il-kurubi. Però aħna konna tal-idea li għandna mmexxu ġifieri bit-tintif komplet, bit-tneħħija kompleta tal dan il-varniċ isfar u ossidat, għax il-kwadru biżmien ingħata ħafna varniċ fuq u daw sfaru ossidaw biżmien kważi areas kienu kważi kannella, allura meta aħna neħħejna dawn il-varniċi ħarġu dawn il-kuluri bright u żfier. Komplejna bit-tintif allura wara dan id-deċiżjoni fejn ukoll użajna parti minn metodi kimiċi kienu nużaw blades biex aħna noħorġu pereżempju din id-dekorazzjoni fuq il-ponot ta' fuq il-kuruna. U konna dak kien ħafna l-kuruna kien għadha hemm, kienet ukoll mattija mhux kulur biss imma kap ġips, allura li kienu nużaw dawn ix-faħar. Tajtuli għala pereżempju l-Madonna konna naraw il-libsa tagħha kienet ħadra. Jew għala konna naraw dan il-kuluri su kważi ħadran fuq il-kwadru kollu skup. Dan minħabba l-fatt li pereżempju il-tunika tal-Madonna oriġinarjament hija blu kif naraw issa. U fuqha kien hemm dan il-varniċ li oriġinarjament meta ġie applikat kien trasparenti biż żmien sfar per meta tagħmel gazzetta fix-xemx, l-isfar fuq il-blu jagħti kulur aħdar. Allura din kienet ir-raġuni. Fuq il-naħa tax-xellug taraw il-kulur kif kien dak il-ħadrani u fuq il-lemin dan il-kulur bright blue sabiħ. Dawn huma l-cotton swabs, ġifieri li aħna meta nnaqtfu dan il-ħmieġ li beda joħroġ minnu, illi ġew kollha konservati u mbagħad Father Gerald kien immonta frammenti minnhom fuq santi. U din tista' taraw pereżempju l-swab waqt li qegħdin innaqtfu x-xar tal-Madonna kif ukoll beda joħroġ dawn il-ħafna l-win ta' kuluri fix-xar u dettalji anke tal-libsa bħal pereżempju d-dekorazzjoni u il-dekorazzjoni kemm fit-tunika kif ukoll fuq il-mat. Dan waqt il-proċess ta' tindif tistgħu taraw il-kuluri kif qegħdin joħorġu. Din il-ħsara li kien hemm kien hemm ħsara sensiva fuq is-seba' tagħha. Wara li nantafna ovvjament do joħorġu iktar it-tiċċit li kien hemm il-grif u l-brix mad-dawra tal-witch tagħha. Roslyn qabli li tissemmi dawn ir-raġġi li sibna taħt True X-rays. Flimkien mat-tim u ma' Father Geraldu l-isqof ta' dak iż-żmien ġie deċiż li l-kwadru nżommu l-apparenza estetika tiegħu għal dak kif nafuh issa. U mhux immorru lura, pereżempju, niskopru dawn ir-raġġi. Dan minħabba l-fatt li da kollu li sar fuq il-kwadru huma kollha interventi li huma storiċizzati, ġifieri għaddew saru ħafna ilu u għandhom jibqgħu hemmhekk. Neħħejna biss interventi li saru reċenti, ġifieri x'aktarx minn 1935 nafu li kien hemm restawratur Carmelo Bonello fejn dan ir-restawra l-kwadru sarlu rintelar minħabba ħsarak li kellu u saru xi ritokki. Wara 1935 ukoll meta ġie Malta il-Papa Qaddis Ġwanni Pawlu t-tieni saru wkoll xi ritokki biex il-kwadru ġie rinfreskat. Allura aħna neħħejna dawn ir-ritokki li saru. Kif semmi trażlin ukoll ġie skopert witch, mela dan huwa l-witch, l-aħħar witch fis-sensila li naraw fil-parti ta' taħt l-apostli. U fl-aħħar net naraw personaġġ fuq il-kartux fejn hemm il-firma u dan qabel kienu jaħsbu li huwa wieħed mill-apostli, però fil-fatt mhux għax meta naddafna l-apostli kollha kellhom l-awrella u m'għandux liebes differenti plus taħt mill-X-ray ħareġ illi kien hemm witch ieħor. Hawnhekk tistgħu taraw l-għajnejn tgħidu li kif ħallejtu dawk l-għajnejn kbar jidhru. Dok ħallejnihom għax meta bdejna nnaqfu. Biżmien il-paint layer jibda jiġi su trasparenti u tibda tara xerta. U ħallejnihom bħala xhieda ta' dak li kien hemm qabel. Dan huwa l-witch tal-Madonna illi huwa xi ħaġa kien preserva mod-tajjeb ħafna, huwa witch sabiħ ħafna, tistgħu taraw il-volumetrija tiegħu ix-shades kollha tal-kulur li saru. Wara li naddafnih ipproteġejnih b'karta Ġappuniża biex inkunu nistgħu naħmu fuq wara. It-tilar inqala, sfortunatament it-tilar li kellu mhux it-tilar oriġinali ma' t-tilar tal-intervent ta' 1935. Fejn dan inqala u saru l-intervent neħħejna t-tila li tpoġġu fuq wara fil-1935
Perna neħu nasporta u l-folla biex nkunu nistgħu naċċessaw kattila oriġinali u din kienet biċċa xogħol twila ħafna. Sarru l-interventi oħra fuq il-low pressure table, qed naġġa għax m'għandix ħin, kien hemm ħafna ktar affarijiet. Sarru wkoll l-interventi kollha ta' ter repair, sewejna t-toqob, il-tiġrid li kellu. Ġiet ippreparata tila ġdida, Roslin semmiet li t-tila oriġinali hija magħmula mill-linen. Din it-tila kienet fistat tajjeb imma il-problema tagħha kien illi minħabba l-fatt li kien hemm dan it-tiġrid u kien hemm moffa u t-tila bi żmien ossidat, il-kwadru kellu bżonn rintelar ġifier kien oħlu tila oħra fuq wara. Dan huwa l-proċess, dan huwa parti wkoll mit-tim li ħadem fuq dan il-proġett. Il-proċess tal-rintelar, il-kwadru fuq il-lining ġdida saret lining ukoll tal-linen, threads fibers li huma simili ħafna. Sar ukoll tilar ġdid espandibbli, solid wood, tulip wood, stainless steel expandable corners biex il-kwadru bi żmien ukoll nistgħu nistretċjawna. Every now and then jisu kull sentejn niġu biex ukoll niċċekkjaw l-istat ta' konservazzjoni tiegħu. Kull fejn kien hemm toqob għamilna l-infills tagħhom ġessu di Bologna, ġew leveled mas-surface, kien hemm ħafna ħsara fil-parti ta' taħt fejn hemm l-appostli, fejn imbagħad kuluri reversibli u bi bnien sel żgħar ħafna, irtukkjajna biss dak li huwa nieqes kemm il-lakuna daw il-bojot li taraw kif ukoll irtukkjajna abrażjonijiet, ġifieri aħna ma marrux nisjaw żgur ir-restawraturi aħna mbeġġu. Hobby, għet għadna ċans, ma mux il-xol ta' għana l-impenġu, għax għanna ma rridux natu il-gost laqta ta' għana l-kwadru. L-kwadru din jirrespettaw l-artist. Sa' għan sitra qabel il-restawraturi kienu artistu kienu jiffirmaw fuq il-kwadri, nir-restawraw kun hemm firem ta' restawraturi mal-tin e mal-lum di ma' tiċessi. Ġifier rridu nirrespettaw il-kuluri kollha tal-kwadru. Fl-aħħar neċċa minna biex ma nerġgħux intaqbu wara din il-biċċa xogħol kollha. Illum jeżisti materjal li huwa anacrylic, huwa palġiċ imma jgħidulu anacrylic truvu coating fejn dan fuq għamilna mounting tal-ġojellerija kollha tal-Madonna fejn din imbagħad tpoġġiet quddiem il-kwadru u fuq dan il-tip ta' acrylic poġġejna acrylic oħra ħabba safety. Meta tmorru taraw il-kwadru kważi qassinduna li hemm tip ta' ħġieġa u dim dan minħabba l-fatt li hija huwa tip ta' ħġieġ li jintuża fil-konservazzjoni huwa ħġieġ expensive immens u għandu diversi filters biex aħna meta naraw ma narawx il-rifless imma wkoll iktar ħaġa importanti li għandu filters li jipproteġġu l-kuluri mid-dawn l-ultravjola. Sarri mounting ġiet ukoll diżenjata minnaħa ta' Derġeraldu Santwarju u kaxxa ġdida fejn dan il-kwadru tpoġġa f'din il-case tal-linja imbagħad jitpoġġa ġurniċċju ġifier dan meta jinqalgħu aħna niġu niċċekkjaw naqalgħu bil-case kollox u hekk huwa ħafna aktar safe. Dawn huma r-ritratti ta' qabel wara. Il-kwadru issa qabel insomma meta aħna li sejna restaw fil-22 il-Ġunju naqraw b'mod ġdid. Dan minħabba l-fatt li naraw din id-dija ħirġa kważi xi tidħol mill-knisja ta' Pinu tara din id-dija ġej għalik. Naqraw aħjar ukoll il-kuluri, id-dettalji tal-apposti fejn l-awrewli x'inhu ma libsin, l-isfumaturi kollha li għandhom daw l-anġli, l-arkanġli. Kif ukoll anke l-kartux fejn hemm l-isem ta' Amadeo Perugino, l-artist tal-kwadru kif ukoll l-isem tad-donatur. Nirringrazzjakom, nirringrazzjam ħafna l-Fader Gerald u t-timkom fis-santwarju li fdana f'tal-proġett, nirringrazzja l-Heritage Malta, Roslin, il-Marie u l-Matthew ta' kemm assistewna, l-Sandro, l-istoriku u t-tim kollu ġifieri li ħadem magħna. Kienet ħolma li nagħmlu dan il-ktieb biex dawn l-affarijiet kollha jinġabru u jkunu available għall-pubbliku biex il-pubbliku jkollu wkoll biċċam l-istorja wkoll ta' dan il-kwadru. Nirringrazzjakom. Ringrazzja skużawni ħafna d-denjeċi parti importantissima ta' din il-publikazzjoni. Ringrazzjata xogħol professjonali wkoll u ta'
ta' kollu li għam. Aħna għalek għalena għala, għal-Valentina, biex nkunu l-għawbiet, għal-kurru għadha fuq il-kwadru. Fil-fatt dak kollu li semmit Valentina, u fl-aħħar għadha kemm għalek propju dan, dan sabiħ li qed nara fil-prezentazzjoni, ma kemm huwa isbaħ li jista' miġbur f'pubblikazzjoni, il-poplu tagħna jista' jaċċessa, jista' jixtri, u bekk wieħed jista' japprezza ħafna mix-xogħol li sar f'dawk l-interventi. Fil-fatt ġunju 2020 dan il-kwadru inġab lura fis-santwarju tiegħu u għall-inawgurazzjoni tax-xogħol tar-restaw tpoġġa kif qed taraw fil-qoxra verament sabiħa ta' dan il-volum illi jisu timmortalizza moment importanti fejn għandek il-kwadru maqlub il-postu għadu fuq il-ħatawra tal-altar tal-Bażilika u fl-isfond tidher il-kappella oriġinali u saħan sitra il-qafas oriġinali illi fih huwa imqiegħed il-kwadru. Wara wieħed jista' jara wkoll f'dan ir-ritratt storja sieħa ta' sekli sħaħ. U dan ifisser illi jkollok ktieb b'ritratti illi jgħidu storja, mhux sempliċement biex iżejdu ktieb. U dan huwa x-xogħol jaf jagħmel Daniel Cilia b'mod tant tajjeb. Fil-fatt il-ktieb li huwa editjat kif edna l-irrettu Dun Ġerard Moħaġar għandu fotografija u disjen ta' Daniel. Ma nafx fi ma wieħed wasal, ma biex qed noddu, ma fi daqqa bis sewwa mija. Tuna bat kanam luwek, bat kanam luwek, faqqet il-Covid, jien issakkart l-Italja, u ba segwej ċej minn tal-Covid. Imma kontu bat fortunat bizzejiet li meta ġellura kontaw prezenti u stajt minn tal il-rekordi għal dak il-periodu. Ma l-fotografija, ma kienet kontu ġeċol, da jibet għir kien fotografers anki l-oħrajn li ħadu posti saġerti kontax ma konċaw, ġifiri kienem Joseph Mead, li ħar ritratti waqt li qed jinqala l-pittura u mbagħad bħala xogħol fotografija tal-pittura nifisha b'mod professjonali kien hemm Joe Borch li għamlu xi xogħol tajba wkoll ġifieri l-kredit huwa wkoll tagħhom mhux tiegħi biss. Jien fuq il-ktieb innifsu li nista' ngħid huwa li minn dan tlotba kollha li għamilt qabel kien ktieb differenti mill-lat ta' għax hemm qed jitkellem. Father Jerry pereżempju jitkellem ħafna fuq il-pittura xi tfisser, għamil anki kif spjaga l-parti ta' fuq, il-parti t'isfel, l-anġli, l-Madonna. Mill-ewwel tip ta' titgħallem affarijiet kważi jiena li hija ġodda, jien m'għamilx it-teoloġija tal-Knisja, tuli ma nkunix nafuhom, ma mod sempliċi spjega l-importanza ta' kif il-pittura hija magħmula. U bħad tibda mill-istorja tal-Knisja li konna diġa kif għal Father Joe Tajjeb għamilna ktieb ieħor fuq tapinu, allura parti minna kont nafa x'din hija jsuriju s-sunt ta' dak il-ktieb. Imma xorta interessanti għax mort niġbed id-dokumenti li ma konx bit qabel u dik għax ħaġa sabiħa f'daxxol li inti qed tmiss l-istorja b'idejk. Inti qed litteralment tmiss biċċa karta li għandha 500 sena li xaħat kiteb parti mill-istorja ta' Malta fuqha u inti qed tmissha li jiena li għaddik hija xi ħaġa sabiħa mix-xogħol tiegħi jiġifieri. U mbagħad tibqa' sejr ġifieri bix-xogħol li għamel Sandro De Bono fuq ir-riċerka niftakar niddiskutu liema pitturi għan daħlu, għax kien hemm iktar ġifieri barra dawk li poġġejna, tmur il-Katedral tal-Indina u hemm Madonna ta' Tapinu, niftakar meta ċempilt lill-Arċipriet, għalhekk m'għandix waħda ta' hawnhekk, għaliex inti tgħid m'għandix Madonna Tapinu. Għek li f-sagristija għedha, għonna f-għax għamil t-tip fuq l-indina, għonna f-l-għedha għem, ġirdam kien dijelu kħieret il-pittura għedha f-sagristija u għatman nuta, ġirilla u għas f-sagristan, kważi mirewni, għadin mannix, għaw, zgur li mannix, u l-istess għanki per eżempju għem ritrat fil-ktib ta' Madonna simili, u ma t-iġ baħiġ daqseb kim mal kuċċet għedha għem, ta' kappella li għafna jisaqqas nafu li kena kappella fuq fil-fla. Fil-fla kena kappella fuqa, u din kella triptik ġo fija, pittura maqsuma fit-tlieta fuq linja antika ħafna
u koll għanda l-istess simboloġija kważi bħal tal-Madonna ta' Pino ta' hawnhekk, bl-anġli kif il-pożizzjoni tagħha. U bagħad anke pitturi barra minn Malta, pereżempju Perugia hemm pittura li tidher ċara li dik l-inċisjoni li semma Sandro kellhom sors minn fejn dal-pitturi kollha sakemm anki tmur Lima, il-Madonna l-famuża Madonna ta' Lima, u koll għandha l-istess simboloġija bħal Madonna ta' Pino tagħna ġieli bl-anġli kollox. Ġieli li rid ngħid jien kienet skoperta, ġifieri anki fuq ir-restawr li għamla ħirdi ġmolta anki ma' Valentina ċerta offerit li nifimhom biex ma tkun nistappoġġihom għaw biex tifhmuhom intom. Ġifieri jien personalment ħassejtni li qed nitgħallem xi ħaġa ġdida u naħseb kemm l-atelier u anke ħirdi ġmolta għamiltu biċċa xogħol professjonali ħafna li anki kif kibtu il-text tagħkom naħseb il-bħali, popolin li maħniex esperti, ġifieri nifmu dak ix-xogħol li sar u anki għall-futur li pitturi oħra jistgħu jkollhom l-istess rispons ukoll, ġifieri jien persuni titkellem tkemm Valentina kemm Farġow, dejjem noħlam pittura importanti ħafna fawdu xkoll li għandha relatata mal-istorja il-pittura ta' Sabina, tal-Knisja ta' Sabina. Nixxelli qabel ma mmut, forsi dara restawrata u fil-glorja tagħha wkoll ġifieri. Hija simili mill-att tal-Madonna ta' Pino xi antika wkoll u mhux l-istess sena. U mhix naqshekk mhix dik il-jien naf mhux il-Madonna ta' Santa Maria jew San George dawn il-pitturi titolari kulħadd jaf bihom ma' pitturi iżgħar imma storikament jistgħu jkunu wkoll. Le, le, għaxi. Ta' Sabina importanti, so, għax għanna, propju, ritratt tal-katedral medjevali. Katedral medjevali bida fl-1927, sewa, u hija ikkonfermata li tajjeb, għaxiex. L-għaliex fil-vista pastoral ta' 1585, jgħidlek li kella żewġ oqsfa tal-injam, miżematriċi, u li kienu oqsfa imżewsqa. Għawa Stephen Spiteri, għawa kontettilu d-dettal f'dan il-famuż Reconstruction London, kien daħlu, dik ma nagħmel ġej, mhix iffintata, u ta' Sabini hija proprju tal-injam b'saqa f'imżewsqa, għalhekk dik il-pittura kif. U bil-kampar fil-ġiem sewwa iber il-kampnar. Aktar sewwa li ħa il-post kien ta' minoriet, sewa, u li ukoll mi ħidja ma' jiġi Malta, Godwin Vella, sab fir-rapport illi kien fih ħafna ġebel medjevali fih fir-rapport ta' Blondin meta ġej għawdiex, dik sewa, u sewa, u sar tgħinha fi fiktiv jew ma kien sabha ġifieri dik pittura veru prosa kemm il-sam jisma' tobin. U jalla narawha suppost qed nimxu biex narawha restawrata wkoll. Grazie ħafna tal-li ġejtu, nisperaw li tibtu bħiċi bil-ktib u naħseb tal-għajn, tuxek. Ekku, jina domni għetni għosni għetni għetni għanna għetni bħiħu. Tata Sabina. Oddim, tajb, grazie Daniel, tal-xol bil-tijek, mux bis frattana tal-tijek, ma tal-proġett, imma nafka mandi għal-għalbek sillaw biex ma partikolari tanki tabinu. Dal-għodu smajt li jitkellmu erba mill-awturi, mis-seba awturi f'dan il-ktieb. Ma nafx il-mem minnhom ħadd itolbu l-firma, però wara intom ħirġin tistgħu ta' min m'għandux jew min diġà ħaseb biex jibbukkja, tistgħu tixtru l-ktieb sa dal-għodu jista' jinxtara għall-prezz speċjali ta' 21 euro imma tikun fil-wienet għall-prezz ta' 30 euro. Tistgħu titolbu wkoll il-firma tal-awturi. Qabel nagħlqu t-nedija ta' dal-għodu serin namu interventi ħorċtejken mużikali, brabta wkoll ma' l-istorja ta' dan kollu li smajna. Forsi ftit japprezzaw li dan il-proġett li kien ilu mixtieq seta' jseħħ grazzi għal aħħar imbuttatura li tat is-sena Marjana 2018-2019 ferru l-erba' mid-sena tal-kwadru ġiet iċċelebrata fid-Djoċesi ta' Għawdex u għal dik l-okkażjoni kien inkiteb innu speċjali li tkanta ħafna matul dik is-sena għadu jitkanta il-mużika hija ta' Joe Formosa u issa se nħallu il-mużiċisti u kantanti tagħna sabiex jagħtuna isemmona parti minnhom.